Il-mozzjoni nfetħet mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard li sostna li l-imħallef Xiri Herrera għandha l-kwalifiki u l-esperjenza kollha meħtieġa biex tokkupa l-ula kariga fil-ġudikatura huwa kritika lill-oppożizzjoni tal-li opponit in-nomina mingħajr ma spjegat ir-raġunijiet tagħha u qal li saħansitra kien irċieva messaġġi minn membri tal-oppożizzjoni illi jindikaw li kienu favur il-ħatra. Il-kap tal-oppożizzjoni Alex Borg wieġeb li jekk dawn il-messaġġi jeżistu għandhom jiġu ippubblikati. B'reazzjoni, il-Prim Ministru Robert Abela qal li seta' jsemmi isem wieħed dak tal-kap tal-Oppożizzjoni stess u sostna li waqt it-taħdidiet bejniethom Borg kien indika li Xiri Herrera kienet waħda mill-għażliet tiegħu. Dan wasal għal skambju ta' akkużi fil-Kamra bil-kap tal-Oppożizzjoni jiġħad l-allegazzjonijiet u jakkuża lill-Prim Ministru b'gideb. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni kritika dak li sejjaħ approċċ partiġan tal-Gvern u qal li l-Prim Ministru adotta atteġġjament ta' impożizzjoni u mhux ta' konsultazzjoni. Sostna li m'hemmx kriżi kostituzzjonali peress li skont il-Kostituzzjoni sakemm jintlaħaq ftehim il-Prim Imħallef jista' jibqa' fil-kariga. Dr. Borg qal li l-pajjiż qiegħed jaffaċċja kriżi politika u mhux kostituzzjonali u sostna li t-tentattivi tiegħu biex jintlaħaq ftehim ġew miċħuda. Qal ukoll li kien ippropona isem alternattiv li żamm privat b'sens ta' responsabilità u appella biex is-seduta tiġi sospiża sabiex isiru taħdiet ġodda. Il-Prim Ministru wieġeb li l-Gvern mexa b'sens ta' responsabilità sabiex jevita kriżi kostituzzjonali u qal li kien hemm bżonn li titressaq mozzjoni u jittieħed vot qabel l-irtirar tal-Prim Imħallef attwali. Huwa fakkar li fl-2020 kien intlaħaq bil unanimu dwar il-ħatra ta' Prim Imħallef minkejja li dak iż-żmien il-liġi kienet tagħti diskrezzjoni lill-Prim Ministru u sostna li l-emendi kostituzzjonali li introduċew il-maġġoranza ta' żewġ terzi ma nkludewx mekkaniżmu sabiex jiġi evitat deadlock. Il-Prim Ministru stieden kemm il-darba li l-kap tal-Oppożizzjoni jagħti raġuni vera li ma jridx fil-Konsuelo Xiri Herrera f'din il-kariga qal li bitwebbis ta' ras il-kap tal-Oppożizzjoni il-prezz issa se jħallsu l-pajjiż. Sostna li l-imħallef Xiri Herrera kellha l-esperjenza u l-kredenzjali kollha għal din il-kariga u appella lill-Oppożizzjoni sabiex tirrikonsidra l-pożizzjoni tagħha u sostna li l-esperjenza turi l-bżonn ta' diskussjoni dwar mekkaniżmi futuri sabiex jiġi evitat impass istituzzjonali. Il-mozzjoni m'għaddiex wara li 39 deputat tal-Gvern ivvotaw favur u 34 deputat tal-Oppożizzjoni ivvotaw kontra u għalhekk il-mozzjoni m'għaddiex bil-maġġoranza meħtieġa ta' żewġ terzi.